Vince Gaffarena, wieħed miż-żewġ persuni li ntlaqtu fl-isparatura l-ġimgħa li għaddiet li fiha tilef ħajtu Saviour Gaffarena, kiteb isem Owen Schembri u Leon Debono bħala l-persuni li allegatament kienu għadhom kif sparaw f'ħal mill-lieri fil-limiti taż-Żurrieq. Dan ħareġ fil-Qorti jekk kif il-ħamis bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Owen Schembri u Leon Debono. Żewġ żgħażagħ ta' 18-il sena minn ħall-Kirkop li qed jiġu akkużati bil-qtil ta' Saviour Gaffarena u bl-attentat ta' qtil ta' kuġinuh Vince Gaffarena. Fil-Qorti xedet il-kuntistabbli Xarowna Buħaġar li qalet li dakinhar tal-każ kienet xogħol għall-festival tal-lob pirotekniku fl-Imqabba. Ftit minuti wara 11 ta' filgħaxija innutat li waqfet karozza u ħareġ xufier mimli demm. Ix-xufier kien midrub u talaba karta u bajru huwa kiteb l-ismijiet ta' Owen Schembri, Leon Debono u Karmel Susella. Quddiem il-Maġistrat Nadin Lija l-Ispettur Kertzara qal li meta ġif tiegħu Vince Gaffarena qallhom li hu kien għadda ż-żewġ imputati u kuġinuh u marru dawra bil-karozza. Meta waslu ħall mill-lieri, Owen Schembri beda juri arma lil Saviour Gaffarena u lil Vince Gaffarena u nqala argument bejniethom li ma rnexxilux jiftakar fuqix. Intqal li Leon Debono spara tir f'wiġġ Vince Gaffarena u tir ieħor f'sidru. Vince Gaffarena qal lill-pulizija li ħarab jiġri u fil-karozza ra l-kuġinuh mixħud fuq is-sit ta' wara mimli demm. L-Ispettur Kertzara qal li jista' jkun li fil-karozza ntużat xi droga imma dwar dan se jiġdu l-membri tal-forensika. Quddiem il-Maġistrat Nadin Lija xehed żagħżugħ ta' 17-il sena li spjega kif dakinhar tad-delitt huwa kien għand it-tfajla tiegħu iż-Żurrieq u mill-aħbarijiet beda jsegwi u wara fil-karozza ta' Vince Gaffarena. Iż-żagħżugħ qal li beda jipprova jikkuntattja lil Owen Schembri u bedix iwieġbu, iżda 5 minuti wara Schembri ċempillu u talbu jmur sad-dar tiegħu f'ħall-Kirkop. X'ħin wasal ħall-Kirkop ra lill-Akkużati mifxulin u qalulu li xi ħadd spara, hawnhekk huwa qal li Leon Debono rema l-arma mal-art. Il-pulizija qalet li aktar tard l-arma nstabet f'siġra tal-bajtar tax-xewk. Mistoqsi mill-Ispettur Kitarno iż-żagħżugħ qal li l-arma kien raħħa qabel għax jiftakar li Owen Schembri u Leon Debono kienu marru jisparaw biha fuq il-ġebel darbtejn qabel. Qal li dan seħħ proprju ġimagħtejn qabel seħħ il-qtil.